Ħafna huma dawk li jipparteċipaw f'lotterija bħal Huma Super 5 u l-lottu biex forsi x-xortijiet titħkilhom xi ftit u jirbħu somma tajba ta' flus li tista' faċilment tibdilhom ħajjithom. Il-kumpanija Maltco Lotteries li ilha topera f'pajjiżna sa mis-sena 2004 hija responsabbli biex dan il-logħob ikun possibbli f'Malta. Matul żjara li għamel il-ministru għall-ekonomija, investiment u intrapriżi żgħar Cardona fil-kumpanija Maltco u qal il-gvern qed jirrikonoxxi l-logħob bħala settur importanti għall-ekonomija u li rridu nkomplu nkabbruh. Il-ministru Cardona saħaq fuq l-importanza tat-teknoloġija f'dan il-qasam u li biex ikollna ekonomija b'saħħitha hemm bżonn li s-suċċess ta' kumpaniji bħal dawn ikun magħruf ma' kumpaniji oħra wkoll. Fi qbil mal-Ministru Cardona li sostna l-importanza li l-poplu jkun edukat biex jilgħab b'mod responsabbli, il-kap eżekuttiv ta' Maltco qal li wieħed mill-għanijiet tal-kumpanija u li l-poplu jħares lejn lotteriji bħal dawn bħala sfida u forma ta' spettaklu u mhux bħala vizzju ħażin. Sqar lilhom il-ġurnata l-kumpanija għandha madwar 220 ferra mifruxa madwar Malta u Għawdex. Il-kumpanija investit f'makkinarju ġdid li jiffoka aktar fuq is-sigurtà fin-negozju tal-logħob u li jipprovdi aktar informazzjoni kredibbli għall parteċipanti biex jassistihom waqt li jkunu qed jilagħbu. Fit-tmiem iż-żjara ippreżenta ċekk ta' 50,000 euro lill-Ministru Cardona biex iservu ta' għajnuna għal fond ta' kawżi ġusti.